Għandna ħolma, futur mingħajr vjolenza. Dan mhuwiex biss slogan iżda għan li qed jaħdem bisħieħ għalih il-Gvern biex jindirizza l-pjaga soċjali tal-vjolenza domestika fejn il-vittmi jingħataw l-għodda kollha possibbli biex joħorġu mis-sitwazzjoni. F'konferenza indirizzata mis-Segretarju Parlamentari għall-Ugwaljanza u r-Riformi Rebecca Buttigieg, il-Ministru għall-Akkomodazzjoni Soċjali u Affordabbli Rodrigue Galdes u l-Ministru għall-Familja u d-Drittijiet tat-Tfal Michael Falzon tnediet skema soċjali ġdida li se tiffaċilita il-kiri f'akkomodazzjoni alternattiva urġenti għal min jesperjenza l-vjolenza domestika u għalhekk irid joħroġ minn daru. Din se tkun qed tgħin lil dawk il-vittmi għaddejjin mill-proċess ta' separazzjoni u għaldaqstant mhumiex eliġibbli għal għajnuniet oħrajn. Il-Ministru Galdes spjega li għal din l-iskema hemm allokati €1,000,000 u indirizzat għal dawk li jkollhom bżonn akkomodazzjoni ta' malajr. B'hekk bl-għajnuna tal-Gvern tali persuni jkollhom il-mezzi li jikru mis-suq minnu fih għas-sigurtà tagħhom u anke tad-dipendenti tagħhom fejn hu l-każ. Dan is-sussidju se jvarja bejn €850 fix-xahar għal persuna singola sa €1,300 fix-xahar għal dawk li magħhom ikollhom ukoll dipendenti bħal tfal. Dan il-Gvern mhux ser jixxaħħaħ fejn hemm vjolenza domestika. Diġà dikjarajnija fil-manifest elettorali dan il-fond ta' €1,000,000 ser imur għal dawk li verament qegħdin ibatu u għandhom bżonn joħorġu mid-dar tagħhom minħabba li jkollhom il-partner abbużiv. Is-Segretarju Parlamentari Buttigieg qalet li din l-iskema se tkun il-legat tas-16 jum ta' attiviżmu kontra l-vjolenza domestika u l-vjolenza abbażi tal-ġeneru ta' bħalissa. Dan qed isir biex ikun assigurat li persuni ma jibqgħux jgħixu fl-istess dar tal-aggressur, sempliċement għax m'għandhomx il-mezzi biex ifittxu akkomodazzjoni alternattiva jew anke każi fejn dak li jkun jirritorna lura għax ma jkunx jista' jkampa. Spjegat li l-iskema se titħaddem bit-trasparenza b'dawk eliġibbli se jkunu evalwati minn tim ta' professjonisti mill-FSWS. L-evalwazzjoni tkun ibbażata fuq 6 kriterji biex tassigura li l-għajnuna tmur għand min verament ħaqqu. Din l-iskema se tkun qed tbiddel il-ħajja tan-nies għaliex nafu li bħalissa kif is-sema kif qegħdin ma tistax tapplika l-housing soċjali sakemm ma jkollokx il-kuntratt ta' separazzjoni finalizzat. Għaldaqstant ħassejna li bħala gvern għandna bżonn nipprovdu l-għajnuna lil dawk il-vittmi tal-vjolenza domestika li għaddejjin mill-proċess ta' separazzjoni li jkollhom bżonn akkomodazzjoni alternattiva. Il-Ministru Falzon tkellem dwar l-impenn soċjali kontinu tal-Gvern li jrid jassigura li dawn il-vittmi mhux biss jingħataw post sikur fejn jgħixu iżda jkun hemm ukoll sapport holistiku għall-familja kollha. Li żgur li dan huwa eżempju ċar ta' kif bħala amministrazzjoni naħdmu flimkien bħala Gvern wieħed anke biex niffaċċjaw sfidi bħal huma l-sfidi tal-vjolenza domestika. Hawnhekk qed nindirizzaw in-nuqqas ta' akkomodazzjoni li jista' jżomm lil dak li jkun biex jibqa' vittma qed noħorġu biex ngħidlek niftħu triq oħra biex dak li jkun joħroġ mill-vjolenza domestika bl-għajnuna tal-pajjiż bl-għajnuna tal-Gvern. Preżenti waqt din it-tnedija kien hemm ukoll il-Kummissarju għall-Vjolenza abbażi tal-ġeneru u l-vjolenza domestika Samantha Paċkazan.